Din hija kwestjoni li jiena mindu konti li segretarju parlamentari u ministru dejjem nisħaq fuqha. U meta kellna l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea f'Malta, 4 snin ilu fl-2017, kien il-punt ewlieni li jiena kont nressaq mal-komplement tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, tant li formajna grupp ta' pajjiżi Ewropej biex nibdew ninnegozjaw u nixtru flimkien. Qatt ma kienet faċli. Il-kumpaniji tal-farmaċija l-kbar ma ridux din. Il-kumpaniji tal-farmaċija l-kbar riedu li pajjiżi differenti jkollhom negozjati differenti u segreti, ġifieri jiena ma nkunx naf x'ħallas għall-mediċina pajjiż ieħor. Hemm pajjiżi qas ikunu jafu reġuni differenti x'ħallsu reġun differenti. Pereżempju Spanja ma tkunx taf Madrid x'ħallsu f'Barcellona u bil-magħlub. U allura dak kien jagħti s-saħħa tan-negozjar fin-negozjar lill-kumpaniji l-kbar tal-farmaċija. Jiena dejjem kont nisħaq iżjed ma ninaqdu flimkien, iżjed ma nkunu nafu x'inhu jagħmlu pajjiżi oħrajn, iżjed nistgħu nixtru mediċini bi prezzijiet orħos. U dal-punt li kienet l-ewwel darba fil-Unjoni Ewropea kollha xrat flimkien fejn tidħol il-vaċċin tal-COVID werieħda. X'il-prezzijiet li ħadna fl-Ewropa għat-tilqim huwa ħafna inqas mill-prezzijiet li qed jinbih fuq is-suq barra l-Ewropa. Ġifieri iva li niftehmu bejnietna, l-pajjiżi Ewropej kollha. Ninnegozjaw nixtru bejnietna huwa taġid kbir għall-pazjenti fl-Ewropej kollha.